Is-servizz tal-Fast Ferry bejn il-Port il-Kbir f'Malta u l-Port tal-Imġar f'Għawdex issa ilu għaddej ftit aktar minn 3 snin. L-istatistika turi li sena wara l-oħra żdiedu l-passiġġieri li użaw dan is-servizz biex jaqsmu l-fliegu fi vjaġġ ta' madwar 45 minuta. Fl-ewwel sena tal-operat, il-Fast Ferry ġar madwar 365,000 passiġġier. Is-sena li għaddiet dawn żdiedu għal 693,000. Jekk nieħdu l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, kien hemm aktar minn 409,000 passiġġier li użawh. Għall-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri dan jikkonferma kemm is-servizz tal-Fast Ferry huwa mfittex u jxejjen l-argumenti ta' min kien xettiku dwaru. Qal li huwa għalhekk li l-Gvern qed ikompli isaħħaħ u jissussidja dan is-servizz għaliex jemmen tassew fil-konnettività ta' Għawdex. F'dan l-isfond wara diskussjonijiet mal-operaturi tas-servizz, il-Gvern ħabbar se jinvesti €1,300,000 biex l-iskeda tal-vjaġġi tkun waħda fissa u ma tinbidilx minn perjodu għal ieħor tas-sena. Dan l-investiment se jissarraf ukoll f'żieda fil-vjaġġi għaliex mill-ewwel ta' Ottubru l-iskeda ta' bħalissa ser tiġi estiża għas-sena kollha. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet tenna li l-baħar għadu mhuwiex użat biżżejjed għat-trasport u għalhekk l-impenn li jkompli jitjieb is-servizz tal-Fast Ferry. Żied li l-baħar għandu jkun ta' priorità fl-istrateġija tal-Gvern għat-trasport u l-mobilità. Qal li dan ma jgħodx għal Għawdex biss u qal li trid issir aktar ħidma għal servizzi ta' trasport bil-baħar mal-kosta fil-Lvant ta' Malta. Il-Ministru Bonnet spjega li s-sena d-dieħla għandha titlesta infrastruttura għal dan il-għan f'Buġibba u jibqa' aktar xisir lejn in-nofsinhar ta' Malta. L-operaturi tal-Fast Ferry, il-kumpanija Gozo High Speed, laqgħu din l-inizjattiva mill-Gvern li qalu ser tissarraf servizz aktar effiċjenti lil Maltin, l-għawċin u turisti li jużaw dan il-mezz ta' trasport.